Il-Plejjer Nazzjonali Malti iż-żagħżugħ Dejan Grek li matul il-jum tal-bieraħ sar iċ-Champion tal-Ewropa tal-Pool wara li fil-finali għeleb lill-Ingliż Luke Gilbert wasal f'pajjiżna il-ġimgħa wara f'sinar. Dan huwa riżultat prestiġjuż għall-logħba tal-pool f'Malta u għall-isports in ġenerali f'pajjiżna. Barra s-sala tal-wastiet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sebna l-iqraba u l-ħbieb ta' Dejan jistennew b'ħerqa lill-istilla tal-pool. F'kumment ma' One News, Grek qal li r-rebħa tal-bieraħ jiddedikaha lil missieru li sfortunatament ħalla lil din id-dinja. Jiena kull logħba naf niddedika l-missieri li m'għadux magħna u ovvjament għal sħabi u l-familja kollha li sapportjawni u jieħdu ħsieb dejjem. Il-ġurnata tal-bieraħ kienet ġurnata speċjali ħafna l-Grek hekk kif rebaħ ukoll il-finali tal-kategorija ta' taħt il-25 sena bħala tim. Is-suċċessi kiseb dan l-istilla jiżidu ma' oħrajn li l-PR Malti kiseb f'dawn l-aħħar snin. Fl-2020 Grek rebaħ it-titlu Ewropew tal-individwali taż-żgħażagħ filwaqt li rebaħ it-titlu tal-kategorija taż-żgħażagħ bħala tim 3 darbiet. L-aħħar li saru kampjonati Ewropej rebaħt Champion tal-Ewropa tal-Under 23s. Din id-darba rnexxi li nerbaħ l-Open l-ikbar waħda, tlajt semifinal fl-istess Under 23s u rbaħna t-timijiet ukoll. Veri kelli kampjonat tajjeb ħafna u kuntent ħafna kemm għalija kemm għal sħabi li għamilna suċċess kbir barra minn pajjiżna. Grek għalaq messaġġ ta' ispirazzjoni għal dawk kollha li għandhom il-ħolma li fil-futur jirrappreżentaw il-bajda u l-ħamra f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Malti hija waħda mill-ikbar pajjiżi li għandna talent f'dan il-pool. Grazzi wkoll għall Malta Pool Association, speċjalment Vince Giorgio Charles Perez Soċa Liċirja għax-xogħol li għamlu u rewmu l-logħba ħafna aktar il-qoddim u hemm opportunitajiet iktar kbar. Ġifieri grazzi għalihom kull tifel li jixtieq jibda jilgħab il-biljard għandu futur.